Il-Kumitat tal-Parlament Ewropew li se jinvestiga l-iskandlu tal-Panama Papers ikkonferma li Konrad Mizzi u Keith Schembri se jidhru quddiem dan il-Kumitat. B'reazzjoni għal din l-aħbar il-Partit Nazzjonalista fi stqarrija għalli issa ġie kkonfermat li l-Ministru Konrad Mizzi u Chief of Staff tal-Prim Ministru Keith Schembri se jkollhom iwieġbu għal emilhom. Il-Partit Nazzjonalista qal li wara sena sħiħa jaħarbu l-ġurnalisti l-eqreb żewġ persuni tal-Prim Ministru se jkollhom jispjegaw minn liema deals kienu ġejjin il-miljun euro fis-sena f'commissions li kienu se jpoġġu fil-kumpaniji sigreti fil-Panama, kif ukoll minnu s-sit tat-tielet kumpanija li nfetħet ma' tagħhom, eGrant. Wara insistenza tal-Partit Laburista ġie kkonfermat ukoll li f'isem l-Oppożizzjoni quddiem dan il-Kumitat se jkun qed jidher il-Viċi Kap Beppe Fenekadami. Kif qal il-ġimgħa li għaddiet, Beppe Fenekadami m'għandu ebda problema li jidher quddiem dan il-Kumitat għaliex laqat kellu u lanqas għandu kumpaniji sigreti fil-Panama. Il-Partit Nazzjonalista qal li fix-xhieda tiegħu Beppe Fenekadami se jkun qed jispjega kif l-aktar gvern korrott f'pajjiżna qed iħammeġ isem Malta mad-dinja kollha. Il-Partit Nazzjonalista qal li f'dan l-istadju Joseph Muscat għandu jgħid u x'se jinsisti li Konrad Mizzi u Keith Schembri jidhru quddiem il-Kumitat tal-Parlament Ewropew biex iwieġbu għal emilhom u biex jispjegaw ta' min hi t-tielet kumpanija sigreta fil-Panama.